Familja ta' 4 persuni li ma joħorġu qatt jiklu f'restorant u li lanqas ma jordinaw takeaways iżda li jiklu ikla waħda kuljum u ħobs biss f'nofsinhar iridu aktar minn €460 fix-xahar għall-ikel biss. Net News għamel eżerċizzju li fih ġabar l-ispejjeż għal xirja ta' 4 ġimgħat għal familja magħmula minn 2 adulti u 2 titfal. Ix-xirja kienet tkopri ikla waħda ta' filgħaxija għal 28 ġurnata. Ta' kull ġimgħa 2 ċikli ta' ġin, waħda ross, darbtejn tiġiġ, darba salamun u darba ċanga. Għall-lunches ħobs bil-perżut u l-ġobon u ċereali bħala breakfast. Imbagħad ħsibna għattew l-kafè ta' filgħodu u ta' wara nofsinhar, ftit gallettini, ftit banana u tuffieħ, biċtejn ċikulata għat-tfal, ilma u luminata. Bil-kont tela għal €464 u 22 ċentesmu. Din l-ispiża titratta biss dak li familja tikol f'dara mingħajr ma jiklu barra jew imqar jieħdu fl-ixkun imbit mal-ikel. Barra minn hekk fix-xirja għadna attenti li nażlu l-prodotti bl-aktar prezzijiet baxxi fejn kien hemm l-għażla. Dan ifisser li familja bidħul wieħed paga minima ta' €784 jifdlilha biss €320 fil-but fix-xahar wara li jagħmlu din it-tip ta' xirja. U dan mingħajr ma xtraw prodotti tal-iġene personali jew prodotti tat-tindif tad-dar jew tal-ħwejjeġ. Naturalment, mbagħad ikun fadal il-kontijiet tad-dawl u l-ilma xi jitħallsu, il-kontijiet għal servizzi oħrajn bħall-internet u s-servizzi tal-kejbil, fuel tal-karozza u l-ħlasijiet tal-kiri fuq il-proprjetà jew ħlas tal-lum tad-dar. Bosta huma dawk li ta' kuljum meta jmorru jixtru mis-supermarket qed jinnotaw żidiet sostanzjali daqqa fi prodott u daqqa f'ieħor. U dan fuq oġġetti bażiċi tal-ikel li wieħed ma jistax jgħaddi mingħajru. Madankollu u minkejja dan, il-gvern ta' Robert Abela derlu li ż-żieda ta' €75 kienet biżżejjed.